Eżis semmija nilqawkom magħna l-programm ieħor taħt il-qoxra preżentat minni Rachel De Gwara intella mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Illum għandna magħna lill-professuri Arnold Cassola u Henry Frendo sabiex niddiskutu żewġ xogħlijiet pubblikati fl-aħħar sena li jirrigwardjaw il-komunitajiet ta' Maltin barra minn xtutna. Diaspora jagħti ħarsa lejn l-esperjenza migratorja ta' bosta Maltin tul l-aħħar 250 sena, b'referenza speċjali għad-diaspora Maltija madwar id-dinja li tinkludi komunitajiet Maltin fl-Afrika ta' fuq, ir-Renju Unit, l-Awstralja u l-Amerika ta' fuq. Maltese Migration in Tunisian Coastal Towns 1836 u 1844 jesplora l-immigrazzjoni ta' bosta Maltin f'numru ta' bliet u villaġġi mal-kosta Tunezina u b'mod partikolari lejn ir-reġistri ta' żwieġ u mammudiji u kif daw jirriflettu fuq l-identità ta' dawk il-komunitajiet. Arnold, Henry, nilqawkom magħna fil-programm. Flim żmien nistgħu ngħidu li jibda il-fenomenu tad diaspora Maltija u xi distingwi dan il-proċess mill-emigrazzjoni li forsi seħħet qabel? Wieħed mill-kotba tiegħi huwa dwar il-Maltin fi Trapani u dawn huwa diġà fl-1418-55 u kombinazzjoni l-pubblikatur bażikament kien Henry dak iż-żmien għax kien il-chief tal-Malta University Press. Ġifieri nafu l-Maltin minn dejjem kienu meta konna parti minn Sqallija, konna effettivament parti minn Sqallija u l-Maltin kienu jmorru Sqallija u allura fi Trapani bejn l-1418 u l-1450 insibu 55 Malti mill-inqas imniżla minnu tara Maltin. U nafu wkoll li fl-istess żmien meta kien hemm xi ħadd iġib ruħu ħażin ġo Sqallija u kienu jeżiljawhom, 25% mill-eżiljati ta' Sqallija kienu jintbagħtu Malta. Jiġifieri it-taħlita hija msewqa. Però da suġġett vastissimu u impossibbli li titrattaħ f'programm qasir bħal da ġifieri. Anzi, Arnold qed jillimita ruħu għat-Tunezija u għal perjodu partikolari. U periodu partikolari fl-1840s. Ma jekk titkellem fuq Maltese Overseas Settlement kif ipprovajt nagħmel jien biex nagħti speċi a landscape picture, ovvjament hija impossibilità. U sempliċement qed naċċenna għal ċerti pockets madwar id-dinja kollha li forsi mhux kulħadd jaf bihom fejn issettiljaw xi Maltin. Issa biex titkellem fuq il-Maltin bis-sens trid issib komunitajiet illi huma biżżejjed kbar, biżżejjed identifikabbli li damu f'dak il-postijiet għal ammont ta' snin. Għaliex il-Maltin qegħdin kollhom kien. Ġifieri skont l-aħħar stima tal-World Bank, il-Maltin qegħdin f'184 pajjiż fid-dinja. Ġifieri dawn assolutament impossibbli li titraċċhom kollha. Jiena meta kont noqgħod Papua New Guinea li huwa wieħed minn iżjed postijiet remoti tad-dinja, jien hemm xi 4 u 5 Maltin li kont nisirt naf bihom, wieħed kellu service station, l-ħor kien assistant manager tal-Uganda, l-ħor kien isqaf, ġifieri. Possibbli. Jekk nitkellmu fuq l-emigrazzjoni minn Malta f'termini ta' mewġ, lim kienu dawk l-aktar sinifikanti? X'kienu r-raġunijiet ta' dawn l-ewwel mewġiet kbar ta' emigrazzjoni u l-kundizzjonijiet li faċilitawhom? Forsi ma nafx tixtibda inti Arnold u mbagħad ikompli minn fuqek Henry. Naħseb il-mewġiet kbar u xek li aħna nafu bihom tradizzjonalment u li tratta tajjeb ħafna Henry huma l-ewwel dawk fis-seklu 19 lejn l-Alġerija, t-Tunizija, il-Maghreb. Ġifieri għandek l-Ixandra wkoll, eċetera, l-Eġittu, eċetera. U mbagħad fis-seklu 20 għandek il-mowġa lejn il-pajjiżi anglofoni, jiġifieri Ingilterra, Awstralja, Kanada, Amerika. Però u dan huwa l-qasam tiegħi li huwa differenti jiena ħalli nikkumplementaw il-xulxin. Kien hemm ħafna li għadna ma tantx immappajnihom u jien bil-mod issa iktar ma nixi iktar qed nipprova ndur l-arkivi ta' Sqallija biex noħloq mappa tagħhom ta' ħafna Maltin li kienu jmorru Sqallija. U allura pereżempju nafu biżgur għax jiena għamilt ktieb fuq hekk li ġo Vittoria u ġo Skoljitti
Per eżempju, bejn l-1628 u l-1840 għandna 340 Malti mitfun. Dawn huma l-mitfunin biss. Ġifieri minn kemm għaddew minn hemm u reġgħu ġew lura, eccetera, ma nafux. Ma 340 mitfuna hija somma sostanzjali. Post ieħor huwa Pachino. Henry qal irid ikollok numru sostanzjali. Issa Pachino għal żmiena kien il-maġġoranza kienu Maltin. Pachino kienet art tal-malarja, ġifieri ma kienet pur marrat, nistgħu ngħidulu, u minn hemm saret belt ġdida. U l-maġġor parti tal-40 familja tal-ewwel belt ġdida, xi 25 skont il-kalkuli tiegħi, kienu Maltin 1761. U hekk tmur illum Pachino, 30% tal-ismijiet, kunjomijiet ta' Pachino huma kollha Maltin. Għadhom sal-lum u għadhom kollha jarfu jiftaħru bil-nisel tagħhom. Da punt interessanti, in-nisel, għax il-sense of origin, il-moment of origin, ma tantx jintesa' malajr dak. Dina vera realizzajta meta kont fi Queensland, l-Awstralja, meta il-mara tiegħi kienet ilha tarbija fi sptar Kattoliku f'Cairns, far North Queensland, ġifieri fit-tropics. U l-maġġoranza tan-nisa tqal fl-isptar kienu jafu discendenza Maltija. Ma kienx jafu bil-Malti, jafu li huma ġejjin minn Malta. Allura kienu jmorru jżuruha fil-kamra biex jaraw a real Maltese. U din il-kwistjoni ta' identità naħseb, speċjalment għal dak li għandu x'jaqsam mal-Gran Brittanja, qed terġa' toħroġ illum minħabba l-Brexit. Jiġifieri ngħidu mhux tant għaliex marbutin ma' Malta, imma imħabba n-neċessità l-ħtieġa qed nara bosta Ingliżi ta' nisel Malti illum li qegħdin jerġgħu jibdew isibu l-karti ħalli jieħdu ċittadinanza Maltija. Għal mod prattiku biex ngħidu l-verità. Għaliex ma jistgħux imorru jaħdmu Franza, ma jistgħux imorru jaħdmu Sweden illum jekk ma jqgħodux jagħmlu work permit eċċetera li hija komplikata. Bħalma ġara wkoll l-Irlanda. L-Irlanda għandha splużjoni llum ta' Ingliżi li qed isiru Irlandiżi. Dejjem minħabba il-Brexit. Ġifieri avvenimenti ġrajiet politiċi jinfluwenzaw ukoll ngħidu iċ-ċittadinanza jekk mhux in-nazzjonalità insomma. Prost Frendo, l-ewwel grupp ta' nies li tiddiskutu fil-ktieb tiegħek kienu Maltin li marru l-Awstralja u oħrajn li diġà fis-seklu 18 emigraw lejn l-istat ta' Louisiana ġewwa l-Amerika. Ħafna nies ma naħsibx li huma familjari ma' dan it-tieni grupp. Min kienu dawn in-nies u x'nafu dwarhom? Jiena l-ewwel familja Maltija Karkariża propjament li sibt li marret Louisiana, New Orleans ġifieri, li kienet belt bħala qabel il-Gold Rush qed ngħidlek jiġifieri f'Kalifornja, mbagħad reġgħu marru ħafna Kalifornja fil-Gold Rush. Huma familja Karkariża, negozjant, merkant minn Birkirkara jismu Francesco Saverio Grima. U dan sibt il-ċertifikat ta' ma'mudija tiegħu u kien mar naħseb jiena avventurier f'ċertu sens ma' negozjant mar New Orleans fis-1780. 1780 jiġifieri da pionier tad-Deep South Amerikan. Qabel il-Gwerra Ċivili. U kien jagħmel negozju mal-Messiku tifel tiegħu fil-fatt is-settilja Bartolomeo Bart, is-settilja Santa Cruz fil-Messiku, kien jimporta l-banana, eċetera. U t-tifel ieħor sar imħallef fin-New Orleans, jiena rajt l-arkivju notarili ta' New Orleans biex nara jekk kellux klijenti Maltin. U sibt xi 5 kunjomijiet Maltin li kienu jiffrekwentaw il-imħallef, ovvjament kien avukat, meta jkollhom xi problema bid-dar jew biex jibgħu jew biex jixtru, eċċetera. Ġifieri, jiena il-bidu nett ta' komunità.
kemm minħabba aspetti ta' distanza u forsi anke minħabba aspetti ta' lingwa, fis-seklu 19 numri kbar ta' Maltin emigraw lejn l-Afrika ta' fuq inkluż l-Eġittu, l-Alġerija u Tunezija. Daw kienu komunitajiet li settiljaw b'mod permanenti jew minħabba l-istess distanza kien hemm element staġjonali f'din il-forma ta' migrazzjoni. Almenu minnaħa tal-riċerka tiegħi u jiena ippruvajt nagħmel dak li ma' Miss Famous Henry. Henry konċentra l-aktar fuq Tunes, per eżempju, u jiena allura ħan ipprova nara fuq il-kosta. Aħna nittilettaw morru l-vaganzi ħalli li hemm il-COVID. Sus, monastir, min jaf kemm Maltin marru għal-bahar, eccetera. Però, grazzi għall-arkivi tal-Knisja, stajt namel mappatura u limitajt ruħi biss għall-1136 u l-1144. U għed nitkelmu għaw dwar jina mort il-parroċċa ta' Sus. U għalix 1836. Għalix il-bejta Tunis ta' permess il-kattoliċi, l-Knisja Kattolika, tibda tibdi l-parroċċi b'dik is-sena. Qabel dik is-sena ma kienux jibnew parroċċi kattoliċi ġewwa Tunis. U l-parroċċa ta' Sus kienet waħda minn tal-ewwel barra Tunis u kienet tieħu ħsieb appuntu il-bliet ta' Sus, ta' Monastir, ta' Maħdija, ta' Moknine, ta' Ġerba, alright, iġifieri għandek kważi il-kosta kollha u ta' Sfax. Kien hemm ħafna Maltin, hemmhekk kien hemm ħafna Maltin tal-industrija ngħidilhom jien. Jiena waqaf, tant kien hemm meta jiena mort nara il-twelidijiet, il-mamudijiet, anki żwiġijiet u l-mowt li waqaft fl-ewwel leaflet. Dik kienet 36-44. Bażikament minn kun 5 wilt, 3 kienu Maltin. Ġifieri dan jagħtik idea 60% tal-kwantità ta' Maltin u li baqgħu hemm daw. Baqgħu hemm u ma kienx staġjonali di. Ma kienx staġjonali, ġifieri, u għadhom hemm. Illum hekk tmur Ġerba, għad hemm il-grupp ta' Maltin ta' Ġerba, pereżempju, li għadhom burin li huma Maltin. All right? Sija tal-mamma tiegħi Wilda Sfax, pereżempju. Ġifieri, jitet ta' mit-sena xi 10 snin ilu. Ma niftakar tirrakkontali fuq Sfax. Ma nafx, Henry, għandek xi aneddotu li tixtieq tirrakkontalna li kienet tirrakkontalek? Fimni, kella ċerta empatija ma' Sfax u ma' Tunezija. Jiena ħanajdlek, jiena meta ġieli tkellim ta' Agrigento, per eżempju, meta nispiċċa, mhux l-ewwel darba kważi inevitabilment. Jitilgħu xi 2 u 3 jgħidu li isma' jiena n-nanna tiegħi kienet Maltija, n-nannu kien iż-żewġ. Ġieli hemm rabtiet qodma għal Arnold, qodma ħafna ma' Sqallija. Minħabba l-viċinanza, minħabba l-lingwa, minħabba r-reġjon, minħabba ħafna raġunijiet. Il-negozju, il-qamħ ma' Likata, per eżempju, Likata kien port. Nejn Malta timporta l-qamħ. Ġifieri kien xi ħaġa importantissima l-Malta. Il-port liħor importantissimu qed naħdem daqsxejn issa fuq hemm ukoll u kien dak ta' Xikli. Xikli l-ordni, speċjalment fi żmien l-ordni, kellu propju rappreżentanti jew ibbażat hemmhekk, il-karikatore, fil-port ta' San Pieri, f'dej Xikli. U aħna konna nimpurtaw hemmhekk appuntu dak kien jieħu ħsieb il-qamħ li fornixxi lil Malta kollha. Suppost għandi artiklu darwaqt joħroġ fit-Times fuq Xikli, għax anke qabel il-kavallieri diġà kien hemm konnessjonijiet ma' Xikli. Pereżempju, jinsib grazzi anke għal riċerkaturi lokali li tkellimt magħhom u li indikaw indirizzawni. Kuntratt ta' notar 1504, ġifieri da qabel il-kavallieri, fejn ċertu kola Maltiżi, kola il-Malti, flimkien ma' ċertu portelli, li ma naħsibx li għandu xaqsam ma' l-iżviluppatur tal-lum, imma xtraw id-djar ġewwa Xikli. Dana 1504. U mbagħad hemm ħaġa oħra interessanti ġo Xikli, ma konna bi assolutament xejn u ħadd ir-ritratti u fatti nikteb fuq din. Jiġifieri dana Xikli għandhom kellhom eremita San Guglielmo li fil-1537 sar beatu.
għamlu bdow il-proċess ġifiri mal-Papa biex jelevaw, insomma, u sar beatu. Mela, waħda mill-provi li ġiet ippreżentata biex jiġi beatifikat San Guglielmo, William ġifiri, il-Beato Guglielmo, kienet ta' Malti li kellu il-qara kollha ma nafx kollha tinja ġifiri worms ġo rasu. Dan mar, niżel għal kubteħ fuq il-qabar ta' San Guglielmo, dan qed jirrakkuntaħ ċertu fra Francesco li kien il-sagristan tal-1537. Qed jirrakkonta kif il-Malti talab fuq il-qabar ta' San Guglielmo ta' Guglielmo u f'daqqa waħda sar il-miraklu u marlu kollox minn rasu u ġi perfett. U di kienet waħda mill-provi li danu bejat. Mela Malti li jitla. Imma storiċi ta' xik li għajdu li tant kienu devoti il-Maltin ta' San Guglielmo li baqgħu jitilaw sa' 19th century, ma konċ bija, u ta' Maltin li għanna, insomma, kienu jihdu souvenir mill-lar fej kien joqgħod dal-eremita hemm travu għadu hemm u ħatlu ritrattu kol. U kien jihdu biċċa splinter mit-travu biex jiġibu għalura magħhom Malta. Din hija tradizzjoni, ma nafx kemm hija vera, imma li l-Maltin kienu jagħmlu hekk. U tara dat-travu mikul kollu ġifieri, allura anki fuq il-pellegrinaġġi reliġjużi isu kien hemm, u dawk naturalment kienu jkunu temporani. Issa ovvjament il-rabta ma' Siċilja hija ħafna eqdem kważi minn kwalunkwe rabta oħra ma' Malta. Tajjeb ġifieri jekk nitkellmu fuq l-Awstralja, jiena l-ewwel migrant Malti li sitt fl-Awstralja illi mar hemmhekk u baqa' jgħix hemmhekk ġifieri apparti xi 4 convicts li spiċċaw Botany Bay mill-Ingilterra għax seqgħu xi tuffiħa, eċetera. Kien Antonio Azzopardi, da ma fl-1838. U jiena rajt it-testament tiegħu. U dana he did well, għaliex ħalla xi 4 djar. Melbourne u Port Arlington. Però dawna kienu individwi. Emigrazzjoni organizzata għall-Awstralja ma tibdix qabel l-1883, 83-84. Għal-Kannamili fi Queensland, għaliex Queensland kien hemm ħafna Canucks, jiġifieri suwed mill-South Pacific, u dawna kienu jisuhom daqsxejn għas-snin insomma, u xtaqgħu Ewropej. U allura kien hemm domanda għal-Labor Ewropew, Caucasian, ġifieri tajjeb, fin-North Queensland. Ġifieri qed ngħidu Mackay, Cairns, dawk il-partijiet. U dik hija l-ewwel emigrazzjoni għall-Awstralja organizzata fl-1883. Direttament minn Malta, Henry kienet organizzata? Direttament minn Malta, tramite nies bħal Francesco Saverio de Cesare li kien konsulir u oħrajn illi direttament minn Malta. Marru bil-vapur ġifieri. Għandek traġitt ta' xi 3 xhur ta' għal dak iż-żminijiet. Prof Skassola, fil-ktieb diġà aċċenajna ftit tal-jom, ħares lejn il-Maltin li emigraw f'numru ta' bliet u villaġġi mal-Kosta Tunezina u b'mod partikolari lejn ir-reġistri ta' żwieġ u l-mammudiji li jirriflettu l-identità nisranija. Meta tħares lejn dawn l-istess żwieġijiet ta' Maltin bejniethom u anke mal-barranin, x'osservazzjonijiet għamilt dwar il-benefiċċji ta' identità Maltija fit-Tunezija ta' dak iż-żmien? L-ewwel nett tinnota pattern li kien jiġi anki fi Sqallija għall-ewwel 10 snin, 15-il sena, mhux iktar, il-Maltin li kienu jitilgħu kienu dejjem jiżżewġu bejniethom. Jiġifieri u l-Sqallin ukoll għax tinsix li fit-Tunizija kien hemm ħafna identitajiet oħra. All right? L-interessanti li waqt li l-Maltin, il-Franċiżi, l-Ispanjoli, xi Ġermanis, Ingliż, xi ftit Ingliż għax kien hemm il-konslu pereżempju, Carleton, Ingliżi, eċetera, waqt li daw jiġu iddenotati bħala Maltesi, Spanjoli, Franċeżi, eċetera, Italjani, m'hemmx wieħed li jgħidu l-Taljan, minkejja li kienu kważi daqs il-Maltin.
huma Napolitani, Siċiljani, Diskja, Ġenovezi, Sardi, jiġifieri fl-1836-1840 għatanna idea l-Italja għadha ma teżistix fil-kunċett tal-istess nies. In-nies meta jmorru il-Knisja u jirreġistraw irwieħhom u naturalment għallu kollok ta' fiċ ta' kunjomijiet għax min ikun qed jikteb ma jkunx jaf il-kunjom u jbidlu, eċetera. Jgħidu jiena sardo, jiena sqalli, imma l-Maltin, kollha ma jgħidu li Maltin. Fil-fatt l-uniċi tnej li mhumiex Maltin huma di Gozzitani. U dak jurik ukoll li waqt li bniedem Malti minn Ħattarti, naf minn Birkirkara, minn Ħal-Qormi, għalmenu ġo Tunisija fi Sqallija ġieli sibt Città Pinto, per eżempju, għal tkun taf li minn Ħal-Qormi, all right? Jo Città Senglea, li taf li huwa minn l-Isla, imma ġo Tunisija il-Maltin jiddenotaw irwieħhom biss bħala Maltin, ħlif l-Awċin, li fiġġiex Awċin għalmenu f'dal perjodu li huma Gozzitani. Punt interessanti ħafna, għaliex jiena mort fiċ-ċimiterji ta' New Orleans. Infittex l-oqbra ta' nies Maltin li naf li marru hemmhekk. Bħal dan Francesco Saverio Grima. Italjano di Malta, miktub fuq il-qabar. Dawn qed jippruvaw jagħtu ħiel ta' mnejn ġejjin, x'bil jgħidu Malta fil-Amerika dak iż-żmien ma jafux xettajt, ġifieri. Imma jekk tajt Italjano di Malta, probabbli ta' viċina. Imma dika tagħmel sens ħafna, għax Malta u Sqallija, ma ninsewx li Malta hija kienet provinċja ta' Sqallija sal-1530, le? U r-relazzjoni, tant aħna qrib li kulħadd jaf għandhom il-proverbju vattina Malta. Aħna ngħidu mur ma nkomplix għax passazata bil-Malti. Bit-Taljan huwa mur f'Malta, bil-Isqalli, skużani. Jiġifieri meta aħna qrib jafu fejn Malta, mill-Amerika biex tkun taf fejn Malta, allura forsi tibda tgħidlu isma' l-Italja, allura forsi jibdew jifhmu. Illum stess l-Amerika meta tsemmi Europe, ħlif Ġermanja ma qas jafu kważi ċerti Amerikani, għadam titkellem, tibqa sorpriż. Biex nerġa' niġi għat-Tuniżi, ma forsi tistaqsi ħaġintu, Rachel. Le kompli Arno speċjal puntijak. Biex nerġa' niġi għaż-żwiġijiet, ħaġa waħda li rajt interessanti wkoll li kien hemm xi żwieġ ma' Tuniżina Ebrea konvertita għal Kattoliċeżimu ġifieri. U kien hemm oħra Mojxe Tuniżina li għamlita ta' parrina lil baby Malti. Issa din rajda interessanti, għax f'Tunis sal-1856 kien hemm il-liġi tal-bej li jekk Kristjan, Nisrani, imur ma' Tuniżina Musulmana, pena tal-mowt. Death sentence. Imma Ġosus ġa fl-1836-1844 żwiġijiet bej Tuniżini nisa konvertiti, all right, ma' Kattolku kien isiru. Jiġifieri naħseb li ma tantx kienet infurzata din liġi. L-Imperu Ottoman kien iktar liberali u dal-affarijiet. Jiena sibt pereżempju President Bikri tal-Barbary States ta' Tripli fil-fatt. Tabib Angelo Mizzi. Dana meta mar hemmhekk fl-1857. Iż-żewġ Tripolina Maltija mwilda Tripli ġifieri. Ġifieri ara kemm kienet ġa stabbilita komunità żgħira Maltija f'Tripli illi dina Tripolina letteralment Maltija Tripolina. Kemm iqarra wkoll bl-impressjoni li għandna popolarment li aħna dejjem iġġielidna x'hekk mal-Magreb, mat-Torok, u dejjem isu ladu, anke fil-poeżija dejjem il-kelb, aħna qalbna kemm kbira u sidirna nifqulu isna l-bodybuilders, eċetera. Imma fir-realtà, anke fi żmien il-kavallieri, anke meta kien jaħdem l-iskjavitu ukoll u l-sira, u min jaf kemm kien hemm il-sira Maltin, ġo Tunisija u kemm kien hemm il-sira Nord Afrikani f'Malta wkoll. Però in-nies li ġa jgħixu f'dawn il-postijiet, anke li suppost huma edowa ta' xulxin,
Kienu diġà hemm, insomma. Arnold, dam il-punt interessanti ħafna u fl-Afrika ta' fuq x'nafu dwar il-perċessjoni tal-Maltin mill-awtoritajiet tal-pajjiż li emigraw fih jew tal-komunitajiet tal-post. Jiena nista' nsemmi xi ħaġa żgħira li wkoll qed naħdem fuqha. Jekk jogħġbok. Lejn tmiem is-seklu 18 u l-bidu tas-seklu 19, il-perjodu Franċiż-Ingliż tal-bidu, hemm ċertu taħwit għalmenu min-naħa tal-Bejt Tuniżin. Tunes kienet għamlet ftehim mal-Ingilterra. L-Ingliżi ma tmissomx il-vapuri Ingliżi li kienu jiġu Malta, eccetera. Però kien hemm momenti meta taf il-pirati, il-furbani, il-kursara kienu jattakkaw il-vapuri Maltin, xi bekk Malti, jew bl-iskuża li dawn mhux Ingliżi, ma kienux jafu li dawn Ingliżi, u tara l-awtoritajiet Ingliżi f'Malta jipprotestaw mal-bejt ta' Tunes, jgħidu, sorry, ħijos, dawn mal-Maltin qed iġibulna li kellilna l-Ingliżi, il-provisions lilna l-Ingliżi. U inti titrattom ishom huma Ingliżi. Mbagħad tara dil-korrispondenza abda salamilekki għax edukati kienu fil-ittri kulħadd jilaq, u mbagħad xorta jibqgħu jieħdu l-iskjavi pereżempju, imma ġifieri allura kien hemm din il-perception għadha mhux stabilizzata, imma mbagħad mill-banda l-oħra Malta ħanina ħobżaw sardina. Sal-1830s kellek il-piraterija. Fl-1830s tibda tonqos il-piraterija u tiffaċilita wkoll iżjed is-settlement ta' Maltin fl-Afrika ta' fuq. Għaliex m'għandekx il-perikolu tal-piraterija kif qed isemmi Arnold, perikolu kbir għax dajjek taflek il-xini alla mamlek ġifieri. Speċjalment l-Alġerija jew ma nafx xejn. U l-Alġerija propjament l-Alġerija pajjiż enormi. Tajjeb wara l-1830 ġifi fi żmien Louis Philippe meta Franza tieħu l-Alġerija u trid tippopolha u tinkoraġġixxi l-kolon anki Maltin biex imorru jqogħdu hemm, dak ngħidulhom pjenwar, wara mbagħad kienu jsar pjenwar. Kellek faċilità iktar minħabba li m'hemmx il-piraterija. X'sar mill-komunitajiet ta' Maltin fit-Tunezija u fl-Alġerija? Xi traċċi ħallew li wieħed qed jista' jmur jara forsi? Żgur li għad fadal bosta nies ta' nisel Malti b'kunjomijiet Maltin fit-Tunizija, per eżempju, għalmenu fej rajtina. U fi Franza. Però għandek ħafna wkoll maġġor parti li spiċċaw ħafna minnhom Marseille, Toulouse, Toulon, anki Pariġi stess, u mbagħad hemm dawk li spiċċaw l-Awstralja wkoll. Ġifieri għandek ħafna tal-Eġittu per eżempju, hemm numru li spiċċaw l-Awstralja ta' Maltin ta' Port Said, eccetera. Jiġifieri għandek taħlita ta' nies imma ħafna minnhom spiċċaw identifikaw mal-Franċiżi għax dawn kienu kolonji Franċiżi u meta allura mbagħad tkeċċew jew kellhom jażlu jibqgħu xemm jew isiru ċittadini Franċiżi, ħafna minnhom saru Franċiżi u allura fis-Sawt fin-nofsinhar ta' Franza għadek issib numru ta' Maltin fosthom il-Ministru tal-lum ta' Macron, Darmanin, fosthom l-ex deputat Pisani, Franċiżi da għed nitkellem, meta l-Parlament. Tunezija, Pisani mit-Tunezija. U kellek il-Fenek ukoll, mhux il-Fenek tagħna l-famuż issa, ma l-Fenek li kien fil-Parlament ta' Franċiżi. Ġifieri anki daw għamlu jisimhom fosthom forsi waħda il-Maltin jafu għażow Edwidge Fenech. Il-famuża Edwidge Fenech, l-attriċi tal-film Salino Banfi, ngħidilhom jien, all right? Mija xejn li fit-tifla ta' Malti tal-Alġerija li jiżżewweġ mara sqallija tal-Alġerija. U t-tifla tagħhom mija xejn ħadd inqas minn Edwidge Fenech, l-attriċi. Kellu tifla sabiħa. Kellu tifla sabiħa. Ma żewġix lili, sfortunatament, imma Ftit ilu ddiskutejna il-perċezzjoni tal-identità Maltija fost l-awtoritajiet tal-post il-ġdid li fih ġew stabbiliti komunitajiet ta' Maltin u anke nies tal-post. Iżda nafu xi ħaġa dwar kif l-emigranti Maltin stess kienu jħossuhom, forsi anke preżentament dwar din l-istess identità? Interessanti, għax jiddependi minn żminijiet u jiddependi mill-politika tajjeb.
Għaliex meta il-Maltin kienu jemigraw fil-bidunet, kienu pjuttost slavaġ. Ma jafux jikdbu, jaraw kif jikluwa, jaqalaw jikluwa. Jek tara ċerti kommentaturi Franċiżi fuq il-Maltin, per eżempju f'Alġerija u fit-Tunezija, bażikament jikkonsidrawhom bħala kważi slavaġ. Imma mbagħad biż-żmien, l-edukazzjoni, meta bdew jmorru l-iskola, eċetera, il-perception tibbelet kompletament. Għandek problema oħra tal-identità Maltija. Hija dik li Andrea Smith tisleħla liminality. Jiena darba kont qed nikol ma' wieħed Sirjan, Ġeniva, u għalli, Vużet, ni Arab, ni Ewropejan. Ni Arab, ni Ewropejan. U din hija il-problema tal-liminality. Ġifieri, illi inti m'għandekx identità sħiħa immedjata li wieħed jista' jipperċepja. Minħabba l-konnessjonijiet f'nofs il-Mediterran, ovvjament. Għatem il-perception tal-Maltin, per eżempju, anke fil-letteratura Franċiża. Pirata, kursar bil-sikkina f'ħeżiemu għaw bil-stallet. Dawn huma perceptions mill-letteratura Franċiża li baqgħu hemm. Però ovvjament biż-żmien imbidlu semma l-Edgar Pisani. Edgar Pisani kien ministru taħt De Gaulle, kien ministru taħt Mitterrand, kien kummissarju għal New Caledonia, mbagħad kien president dell-Institut du Monde Arabe f'Pariġi. Da bniedem li għamel suċċess da minn Bepa l-Ħadra Tunezija. mhux mit-Tunezija, mill-ċentru mill-ħab tal-Maltin tal-Tunezija. 8 generations da għandu fil-Tunezija, minn żewġ paħet, minnaħa għal-mara u minnaħa tal-raġel. Li titqis ukoll li l-ewwel Maltin li meta telqu l-Maltin, ħafna minnhom kienu fqar mill-kampanja marbutin mal-agrikoltura. Allura kienu kollha imorru jaħdmu fl-eliqi, jieħdu ħsieb il-bejjem, eċċetera. Bil-mod il-mod bdew jitlu fil-kummerċ fit-Tunizija, per eżempju, il-kuċċira, dawk li kienu jmexxu l-karozzelli, kważi kollha l-business kien kollu fidej il-Maltin. Saħansitra daħlu fil-big business fil-bidu tas-seklu 20 fit-trains. It-train lines tat-Tunizija għamluhom familja jidilli Kakija jew Bonnici li huma Maltin li saru ditta kbira ta' imma dawn probabbli il-missierhom jew nannuhom meta mar kien bidwi li kull ma kien jaf jagħmel iktar ħaġa importanti għax biex tgħix illum bil-COVID skoprejna li hekk m'hemmx il-bdiewa immutu l-kol, all right, imma ma kienux jafu jaqraw, ma kienux jafu jikdbu, kienu jafu biss jieħdu ħsieb l-art. Ħaġa importantissima. Imma biż-żmien kulħadd jeduka ruħu naturalment u jiżviluppa. Però l-Maltin dejjem kienu involuti fit-trasport. Per eżempju, il-negozju ta' taxis fit-Tunezija, l-ewwel proprjetarji ta' taxis kienu l-familja tal-Ikari. Prof. Sfrendo, x'kienu l-effetti fuq l-identità Maltija jew fuq il-komunitajiet infushom tal-politika razzjali tal-Gvern Awstraljan daqs mis-sena ilu? L-Awstralja kellha l-White Australia Policy, ġifieri kienet tiffavorixxi immigrazzjoni mill-Anglosassoni, mill-Bojot, mill-Ewropej, eċetera. Però l-Awstralja kellha wkoll ħtieġa enormi, pressanti, ta' xogħol. Populate or perish. Jew ħanġibu n-nies biex jaħdmu, jew se nispiċċaw aħna. Allura għandek kontradizzjoni hemmhekk, White Australia Policy minn banda, mill-banda l-oħra populate or perish. Issa l-Maltin żgiċċaw fin-nofs bija, però xorta kienu jridu jgħodu b'ċerta attenzjoni. Il-politika razzjali fin-New Zealand kienet iktar kiefra minn dik fil-Awstralja. U fis-South Africa wkoll. Titqisha li dil-white policy tal-Awstralja xorta ġabet il-problemi magħha, għax jien għandi niftakar minn forsi sa 30-40 sen ilu li kull nazzjonalità jew razza Ewropea li marret hemm l-Awstralja, pereżempju ħalqet il-klabs tagħha, iċ-ċentri tagħha u l-football clubs tagħha
jien niftakar il-Melita Eagles jidir li kien jisimhom il-Maltin u kien ikollok il-Green Gully tal-Furjana għandikun. Mbagħad kellek il-Hajduk tas-Serbja. Imma l-ġlied li kien jinqala għax kienu li mbagħad bil-liġi il-Gvern Awstraljan abolixxa li tista' semmi football team għal pajjiż ieħor. U llum kulħadd kellu jbiddel isem il-Maltin ma tafx li mu llum it-tim tan nisel Malti, għax ma jistax jisemmi Melita, għax dak kienet iwassal għal ġlidiet kifrin ukoll bejn il-pajjiżi differenti. Professor Henry u Professor Arnold, fadlinna vera ftit minuti u nixtieq nistaqsikom għax element komuni fir-riċerka tagħkom hija li dan is-suġġett huwa marbut mal-vjaġġi tagħkom stess, irrispettivament mir-raġuni, it-tnejn li intom tippruvaw taraw x'dokumenti tistgħu tiskopru dwar Maltin tal-post kull fejn tkunu. Lim kienu l-aktar skoperti ta' sorpriża, forsi tista' tibda inti Henry u mbagħad nagħlqu bik Arnold. Ifimni, jiena għex diversi pajjiżi. Per eżempju, jiena meta mort l-ewwel darba Salisbury, ir-Rodezja, ma kontx qed nistenna li niġi nistieden għal pranzu fl-Università ta' Rodezja bil-Maltese Rhodesian Association. Il-President ta' kien Horatio Vella dak iż-żmien l-bad wara Malta. Tajjeb. U il-konnessjonijiet li tiltaqa' magħhom dal-vjaġġi huma inkredibbli. Pereżempju, jiena meta kont il-Mozambik, kelli head of delegation, kien Chefike Salgen. Kien mill-Etjopja, Eritrean. Darba għalli konna l-kazino ta' Bulawayo, niftakar. Għalli isma għalli jina għalli rabbewni s-sodjiet Maltin ta' anki l-istoria tal-missjonari Maltin hija enormi ta' Maltin kienu missjonari kullu kien, dinja koll. Grazie ħafna, Professor Henry, u inti Arnold minna ħatijak. Jina, naturalment, jina sab kem Henry u kem jien, it-tnejn li aħna konna emigranti. Dik hija forsi għalhekk nempatizzaw ma' din il-kategorija. Jiena kollox ma' kollox 24 sena barra bejn Svizzera, Belġu, Italja, eċetera, għamil da. Allura meta jiena nara problemi ta' immigranti tmur fi queue biex iġġib il-working permit, jiena għamilthom għaddejt minnhom daw. Tifhem, allura tħoss ċerta empatija, ma biex nagħmel aneddotu kemm il-Maltin qegħdin fid-dinja madwar dinja kollha ftit sinilu kont qed Tajlandja fuq gżira, Nome, all right, mor bitbaħħa fix-xitwa Diċembru kien għall-baħar. U f'daqqa waħda miexi fit-triq, prof Kassola. F'nofs din gżira hija gżira Musulmana, 85% ta' Musulmani, jiġifieri fil-ċismu. Insomma, ma skopret kien wieħed jafni, bżażu għandra. Bażikament dak il-ħarab minn Malta x'kellu jagħti xi 300,000 kont vat. U bażikament mill-iskop ġifieri issib minn kollox Maltin fid-dinja u bħalma ssib f'Malta wkoll. Grazzi ħafna Profs Henry Frendo u Profs Arnold Kassola ta' din l-intervista u nirringrazzjaw ukoll is-semmija tal-li tawna widen għal programm ieħor taħt il-qoxra. Inaqdu magħna bħalhom ġimgħa. Grazzi. Grazzi.